Il-ħoss tal-banda, il-karti, il-murtali, id-daq tal-qniepen, il-bnata riperpru fuq il-bjut, kollha elementi li jikkaratterizzaw il-festa Maltija, tradizzjonijiet li kull sena jiġġeddu fil-festa ta' Santa Marija li f'Awwissu tista' tgħid timmarka l-qofol tal-istaġun tal-festi, kemm fil-jiem li waslu għal din il-festa u b'mod speċjali f'lejlieta madwar il-gżira nassistu għall-lob tan-nar mill-aqwa fost marċi, kant u briju kontinwu. Intant Net News żar il-lokalità tal-Mosta fejn kien hemm evidenti s-sens kbir ta' komunità li jispikka matul din il-ġimgħa ta' Santa Marija. Jispikka wkoll l-element volontarju u s-sem imprezzabbli tal-aqdiet li jaħdmu sena sħiħa biex fil-15 ta' Awwissu jiċċelebraw bl-aqwa mod din il-ġurnata. Net News tkellem ma' bosta li attendew fil-Mosta propju fjum il-festa tal-Assunta minn dawk li attendew għal pontifikal solenni, dawk lesti għal marċ ta' filgħodu u dawk li ta' kull sena jiġu minn barra l-Mosta biex jassistu għal ċelebrazzjonijiet festivi. Bħallum hekk xi fisser għalikom Santa Marija l-ġurnata? Tfisser dedikazzjoni għax il-patruna tagħna. Tfisser ħafna għalina hija ġurnata li nkunu nistennew sena sħiħa u naħdmu għalija b'qalbna kollha. Santa Marija tfisser ħafna, ilna snin nippreparaw u llum ħanoru briju kbir ġewwa l-Mosta. Padruna tagħna ħaġa sabiħa l-festa tar-raħal. Jien għażimna Marija lura nħossni gburija li ninżelu u ningawdi l-festa. L-aktar affarijiet li jogħġbukom mill-festa x'inhuma? In-nar tal-art. Un-nar tal-ajru. U l-marċ. Il-marċ tagħna l-kbir. ċikċi fogu. Il-marċ ta' flaġija. Xi tfisser għalik bħala Mosti il-festa llum Santa Marija? Kollox għalija jien. Kollox m'hemmx salvaqgħu daħlet għalina mill-bidu f'kollox. 15 ta' Awwissu jfisser ħafna l-inklunazzjoni tal-Madonna kif ukoll it-tluħ tal-Verġni Mbirka imtella s-sema. Dina tkun ċelebrata b'solenità kbira. Nitla kull sena hawnhekk il-Mosta Santa Marija llum l-Għid tal-Assunta il-15 ta' Awwissu u dak li huwa s-sajf, il-pik tas-sajf. Issa tlajna t-tela, issa kalla jrid jibda jnaqqas is-sajf u nistennew jalla ma tagħmilx ix-xita baqa' nofsu żana festi jismattawhom ħalli jgawdi kulħadd. Beva l-Mosta sabiħa jagħmlu festa kbira għandha ħafna ħbieb hawnhekk il-Mosta u nieħu l-opportunità li nselli għalihom kollha il-Mossid. Santa Marija tiġi ċelebrata bil-kbir fil-Mosta bħal kumplament tal-lokalitajiet l-oħrajn. Magħna tkellmu wkoll bosta li qasmu d-devozzjoni li għandhom lejn Santa Marija anke l-fatt li fil-Mosta din hija l-akbar festa għal-lokal kollu bi storja twila ta' devozzjoni u ħidma bris il-festa tal-Assunta.